illum bis-saħħa tiegħek, bis-saħħa ta' kulħadd, ġbarna is-somma sabiħa ta' 202,000 ovvjament, 202 u 580 euro. Grazzi, grazzi u grazzi ħafna tad-donazzjonijiet tagħkom. Din kienet is-somma finali miġbura mill-Partit Nazzjonalista waqt il-Maratona tal-Ħadd bit-tema Tama ġdida għalik. Maratona li kienet organizzata wara l-kampanja l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Matul din il-maratona li għal darb'oħra konfermat l-appoġġ lejn il-Partit Nazzjonalista tkellmu l-kunsillieri eletti ġodda fisem il-Partit Nazzjonalista kif ukoll sindki ġodda f'kunsilli issa mexxija mill-Partit Nazzjonalista. Fl-istess attività li xandret fuq Net Television il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernhard Grech tkellem dwar it-tama ġdida li l-poplu qed jaħdem għatih għaliha, tama li l-Partit Nazzjonalista qed iwassal fid-djar tan-nies b'ħidma kontinwa. Aħna nilqgħu b'maturità illi nkunu verament l-alternattiva lin-nies li l-poplu li l-pajjiż għandu bżonn. U għalhekk ser inkomplu nikkonsultaw, għalhekk ser inkomplu noħorġu bil-pjan tagħna, bl-idejat tagħna, bl-idejat illi nkunu anka bilna ma' korpi kostitwiti jew msieħba soċjali illi huma taġġid tal-pajjiżna għaliex aħna nemmnu li huwa biss b'koalizzjoni mal-aħjar imħuħ f'dal pajjiż li nistgħu nagħtu gvern ġdid nazzjonalista illi lilek jagħtik futur aħjar u lil pajjiżna jagħtih reputazzjoni u saħħa iktar. Fil-waqt li stqar illi l-gvern ta' Roberta Bela minkejja l-appelli kontinwi tan-nies xorta waħda qed jibqa' jagħmel ta' rasu. Kap tal-Partit Nazzjonalista insista li din it-tip ta' politika il-poplu ma jridiex, iżda jixtieq politika aktar matura. Aħna nibqgħu umli, nibqgħu viċin in-nies, nibqgħu nemmnu fin-nies, ħaddieħor jippreferi jattakka lin-nies, jippreferi jwaħħal fin-nies. Li tispiċċa twaħħal illi tilef il-maġġoranza saħħa li kellu kbira li kellu tajjeb għaliex tort tal-ħaddiema dak ifisser illi huwa tort ta' kulħadd imma qatt ma jkun tort tiegħu. Bernhard Grech semma l-importanza ta' ħidma flimkien b'entużjażmu fiħdan il-familja li ġġib l-ewwel u qabel kollox l-abjad u l-aħmar tal-bandiera Maltija bekk biss nistgħu naslu għal-bidla illi tixraq lil dan il-poplu. Fil-ftuħ tal-maratona, Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino saħaq li din l-inizjattiva saret wara kampanja li kellha riżultati pożittivi bil-Partit Nazzjonalista laħaq il-miri tiegħu. Michael Piccinino insista li dan mhuwiex it-tmiem imma l-bidu biex tiġi meta tiġi l-elezzjoni ġenerali il-Partit Nazzjonalista ikun preparat.